Isma, l-ewwel għat ħaġa li issa ħammut nagħmel ċenari. L-ewwel għat jiena laburist, allura ma nivvutax Labour. Fidejk. Ħammel grog, Ġifieri jiena meta nħares lejn il-Partit Laburista llum biex inkun onest ejja nagħmel qabel Robert Abela, bimtlaq minn hemm. Naħseb isir, jaffajtet juruna ġifieri, kemm għandi raġun ngħid li dak żgur mhuwiex il-partit tal-ħaddiema, il-partit tax-xelluk ġifieri, mhux tal-li hekk tal-li l-istorja qed turina u bil-mod kuljum qed nindunaw illi daw serqu lill-ħaddiema, serqu lill-klassi tal-ħaddiema, serqu lill-pensjonanti. Kif? Bil-korruzzjoni, ġifieri b'kif. Nifmek biex t-spespandi. Skużani, għandak raġu. Ġifieri, f'dak is-sens, ma tistax tgħid li int laburist u tmur tivvota il-din it-tmexxija, il-din li kien hemm. Issa jiena naħseb li Robert Abela, Prim Ministru, mela ħad deċiżjonijiet koraġużi, ejja nirrikonoxxuhom dal-affarijiet, ħad deċiżjonijiet koraġużi hawn li inti ma tħallix, tkeċċi, iġġar xi ħadd jirreżenja li jkun daqshekk qrib tiegħek hija biċċa xogħol jibsa ħafna, ħafna jibsa. Naħseb l-ikbar biċċa xogħol jibsa. Każ partikolari pereżempju ta' xi ħadd li keċċa. Il-kummissarju, il-Skardona, l-iskola leħne. Isma, meta jgħidu ma forsi mhux hu, da kulħadd irreżenja da. Kulħadd irreżenja. Jiġifieri il-Robert Abela, Prim Ministru, ħatar lil mekkaniżmu da kollu Madonna ma mhux ninsa li kien hemm mekkaniżmu, ma by the way, ħatar lil Angelo Gafà bħala kummissarju. Inti tqajt miegħu għax tkellimna jien tqajt miegħu, dan raġel jaf ikun qed isalvana, ġifieri. Temmen it ukoll. Eżatt. Ġifieri din ukoll ħaġa pożittiva illi dar raġel ma naħsibx se jibża mill-ebda politiku li qed iċempillu bħalma kienu qabel jgħidu dak arrestaħ, imma dak tarrestaħx. Daw x'ismu daw isma' l-FIU li hija organizzazzjoni illi tinvestiga il-ħasil tal-flus u l-ħaxir li qed isir, tajjeb. Daw lestew rapporti fuq nies fil-politika, fil-poter politiku. U marru bihom għand il-kummissarju ta' qabel. U da tefaħħom u bihom. U ma xejn. Kieku ma kien Simon Busuttil, illi fetaħ 3 inkjesti, 2 minnhom inqataw qed nistennew it-tielet waħda, kieku il-pulizija m'għamlet xejn, ġifieri. Huwa sewwa imma di. Ġifieri tfal illi serqu l-ħelu minn ġo makina fl-istitut fejn jgħixu. Ressaqnihom. U stabu ħatja waħlu sentej ħabs sospiżi, emmen jekk trid. U l-daw għax għandhom il-poter, għax għandhom il-flus, u għax huma importanti. Xejn naħbu l-evidenza, qed ngħid evidenza issa l-maġistrat qallhom. Qaltilhom hemm evidenza biżżejjed biex tresquhom. Dawn huma kienu qed jagħmlu affarijiet ħżiena ħafna. Tajjeb? Kieku ma kien Simon Busuttil daw ma ġrawx dal-affarijiet, ġifieri. Ma sewwa di ġifieri li l-pulizija. Issa jiena nemmen li dal-kummissarju li għandna din ħaġa mhux se jagħmilha. Se jibdilha. Tindaħalx. Int min int Ministru, Prim Ministru, tindaħalx. Jien qed immexxi, jien nerfa' responsabilità. Jekk ħaqqu jitressaq se jitressaq, jekk ma ħaqqux ma jitressaqx. Differenza enormi. Issa allura kont qed ngħidlek, Robert Abela ġifieri għamel daw l-affarijiet li rridu nirrikonoxxuhom. Xorta nħoss li fejn jidħlu l-immigranti dal-paroli ta' full up. Fejn jidħol il-ħabs, it-tmexxija tal-ħabs, xorta huwa fuq il-lemin. U ma jistax nifutalu laqqas. Imma naħseb li għandu li ngħidu fin-nofs iħares xi ftit daqsxejn lejn fin-nofs ma jħares lejn xellug.